X'inhu ġinien natura? Dan huwa post iddiżenjat biex jagħti priorità lin-natura. Kull ħaġa bażikament ta' ġol ġnien huma annimali u pjanti li ssib f'Malta. Mhumiex affarijiet illi tixtri pereżempju minn garden shop jew pet shop, huma pjuttost annimali u pjanti li ssib għax ġew waħedhom. Iż-żerrija pereżempju, dawn huma postijiet li vera l-bniedem ikun ħoloqhom, imma mhumiex artifiċjali, m'għandhomx ħafna strutturi illi nagħmlu f'postijiet fejn ikun hemm in-nies, huma parti min-natura u inti fl-istess ħin qed tagħti lura lin-natura. Aħna l-ispazji naturali f'Malta huma fragmentati, ġifieri huma maqsumin dejjem ferja żgħar għaliex in between dejjem hemm xi triq jew bini, għalhekk importanti immens li jkollna mhux wieħed minnhom daw il-ġonna ma jkollna ħafna ħalli-natura tkun tista' tivvjaġġa minn wieħed għal ieħor. U dejjem issib post illi jista' jissejjaħ li huwa d-dar tagħhom. Fil-programm edukattiv tagħna tal-BirdLife li jisimha Dinja Waħda fl-iskejjel, nenfasizzaw li t-tfal flimkien mal-għalliema u l-iskola joħolqu postijiet bħal daw, mhux biss għaliex tkun qed tagħti xi ħaġa lura lin-natura fil-grounds tal-iskola, imma x'huma postijiet fejn tqarreb it-tfal lejn natura, opportunitajiet li ma tantx għandhom. Mela ibqgħu magħna ħataraw ftit tips fuq kif tagħmel post bħal dan.